Il-ftuħ uffiċjali tal-Valletta 2018 wera kemm is-sens ta' gburija nazzjonali qalb il-poplu Malti u Awċi jinsab fl-aqwa tiegħu. Gburija nazzjonali ta' poplu li jaf fejn irid jasal. Dan fi kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat li f'attività politika f'ħal tarxien qal li minkejja d-diffikultajiet loġistiċi in-nies xorta ridet tkun hemm biex jiċċelebraw il-bidu ta' Valletta 2018. Il-poplu irid ikun parteċipi. Illi kif konna ngħidu 5 snin ilu, il-poplu tagħna ma jridx ikun spettatur, irid ikun protagonist tal-istorja ta' dan il-pajjiż. Rajt l-għaqda. Kemm ħadd pjaċir nara l-għaqda. Fenomenu illi ma tistax talmu jew tispjegah, tista' biss tħossu. Muscat fisser kif pajjiżna m'għadux jiddubita fih innifsu kif kien jagħmel fil-passat fejn kellna mentalità li l-barrani huwa aħjar minna. Illum il-Malti m'għadux jiddubita fih innifsu u b'sens ta' gburija meta jkollu opportunità jemmen fih innifsu u jagħti riżultati eċċezzjonali. Ninsabu f'mument illi l-gburija nazzjonali naħseb waslet f'mument storiku. Iż-żmien li qegħdin ngħixu fih jaqgħad lil-Maltin u lill-Awċin. Gburija ta' poplu żgħir imma poplu b'saħħtu, poplu konfidenti, poplu li jaf fejn irid jasal, poplu li jemmen fil-kapaċitajiet tiegħu stess. F'Ħaltarxien, il-Prim Ministru qal li l-ikbar legat lil politiċi u n-nies li jagħmlu d-deċiżjonijiet jistgħu ħallu u li dak is-sens ta' da jsettquh. Sostna li l-gburija nazzjonali qed timmanifesta ruħha wkoll f'għażliet diffiċli u importanti. F'dak il-mument illi kellha tittieħed deċiżjoni, f'dak il-mument illi seta kien diviżiv, f'dak il-mument li jurejna illi m'hemmx biża' illi tittieħed id-deċiżjoni u d-deċiżjoni hija gwidata minn sens ta' futur, kien hemm għaqda. Il-Prim Ministru qal li dan kollu seta' jsir għaliex pajjiżna hemmen fih innifsu u rrenja s-sens komun.